Fil-Parlament il-ġimgħa li għaddiet il-Ministru Tonio Fenech iddikjara li kien qbil mal-imsieħba soċjali kollha fl-MCSD biex ma jingħatax kumpens għal żiediet fil-prezzijiet ta' prodotti essenzjali bħal fjuwil u l-gass. Madankollu Chris Said bħala segretarju parlamentari responsabbli mill-MCSD konferma ma' One News li quddiem l-istess MCSD għad hemm żewġ talbiet pendenti li għamlu l-imsieħba soċjali biex fil-fatt jingħata kumpens għal dawn iż-żiediet. Numru ta' membri talbu biex isir evalwazzjoni oħra dwar kif l-istess oli ta' 2% jimpatta fuq il-faxex ta' isfelnet tas soċjetà allura fuq dawk li qegħdin bil-minimum wage, fuq dawk li qegħdin bil-servizzi soċjali. U l-Gvern aċċetta li tsir dik l-evalwazzjoni. Din il-konferma kienet ingħatat ukoll fl-aħħar jiem lil One News miċ-Chairman ta' l-MCSD Sonny Portelli. Aktar minn hekk is-segretarju parlamentari Chris Said ikkonferma li fl-MCSD kien hemm qbil li sa minn Mejju kellu jsir rapport ieħor dwar l-impatt ta' żiediet fil-prezzijiet tal-fjuwil u tal-gass fuq l-aktar partijiet vulnerabbli tas-soċjetà. Fil-fatt skont Chris Said dan se jkun ippreżentat fil-laqgħa li jmiss tal-MCSD. Talbu li ssir evalwazzjoni oħra kif dan jimpatta fuq il-faxex tisfelnet u dak qed isir. Qed isir sar fil-fatt huwa konkluż u se jiġi diskuss kif spjegajt fl-laqgħa li id-data tagħha trid tiġi miftema. Id-dikjarazzjonijiet ta' Chris Said jikkonfermaw li ma jeżisti ebda ftehim bejn il-Gvern u l-imsieħba soċjali kollha kif qal fil-Parlament il-ġimgħa li għaddiet Tonio Fenech. Tonio Fenech kien qal ukoll li anke jekk ikun hemm ftehim għal kumpens irid jara minn fejn se jġib il-flus. Għal-iskontu, jekk in-nies jingħataw kumpens, dan ipoġġi lil pajjiż fil-periklu. Fil-waqt li skont Tonio Fenech iż-żiediet fil-prezzijiet ma kienu straordinarji, mill-aħħar rivista tal-Bank Ċentrali jirriżulta li f'Diċembru li għadda l-għoli tal-ħajja żdiedet bi kważi 2% f'temp ta' 3 xhur biss.